Il-Gvern jinsab impenjat li l-isfida li ppreżenta l-eżitu tal-vot tal-FATF dwar Malta idawwara f'opportunità u minna joħloq ċertifikat ta' eċċellenza għal pajjiżna. Meta tkellem dwar dawn l-aħħar żviluppi b'ton kuraġġuż u determinat, il-Prim Ministru saħaq li bħalma sar f'kuntest ta' sfidi oħra hekk ukoll se jsir f'din l-isfida fl-aqwa interess tal-poplu Malti Wawċi. Dr. Bella fakkar kif fl-aħħar tal-2019 kien hemm rapport tal-Manival bi 58 rakkomandazzjoni li dan il-Gvern wettaq 55 minnhom. Kieku l-affarijiet imxew bil-kors normali, dak ir-rapport li kien ikun impossibbli fi żmien qasir li kellna sabiex timplementaħ. Impossibbli. Għaliex tant kien hemm x'kellu jsir. Illi żmien qasir ma kienx jippermettilna ma aħna għadna mhux se nħallu qalbna tinqata' għaliex hemm dan ir-rapport. U minn dak it-58 action plan irnexxilna nimplementaw illum fadal biss 3 punti li jridu jiġu indirizzati. Il-Prim Ministru semma dispjaċir tiegħu għal min jipprova jqarraq bin-nies għal skop partiġjan dwar l-eżitu tal-vot tal-FATF. Kulħadd ra l-action plan u l-action plan jitkellem dwar ħasil ta' flus, dwar kif ħankomplu nsaħħu s-sistemi tagħna fejn jidħol il-ħasil ta' flus, ma jitkellimx dwar negozji leġittimi, ma jitkellimx li għandna nagħmlu xi witch hunt fuq negozji leġittimi, laqqas jgħid li għandna nippruvaw inkisru lil-minijiet fil-business b'mod tajjeb. Qal li bil-fatti dan ma jistax ikun gvern li jkisser lin-negozji. Tfessfis li kien hemm għaddej minn taħt hija li issa l-gvern se jkisser in-negozju u dan jista' jkun gvern illi tul dal-aħħar xhur kontinwament baqa' wara n-negozji fl-iktar mumenti diffiċli li se jkun il-gvern li se jagħmel xi ħaġa biex ma jkomplix jinċentiva n-negozjant naħseb naħdmu bil-kontra. Il-Prim Ministru qal li l-messaġġ tal-Gvern lin-negozji huwa dak li se jibqa' jinċentivhom jagħmlu l-bidliet meħtieġa biex tissaħħaħ il-ġurisdizzjoni ta' pajjiżna. Żgur mhux se jkun tisbit ta' saqaj minna ħatana, lanqas huwa xi messaġġ kif kontrarjament hemm min qed jipprova jagħti illi qed ngħidu aħna tnibatu l-messaġġ ta' xejn mhu xejn jew li mhux se nagħtu każ dan mhu minnu xejn. Bl-istess impenn li għamilna quddiem il-Kummissjoni Ewropea meta ndirizzajna l-isfidi li poġġiet qudiemna l-Kummissjoni Venezja, hemmhekk il-Kummissjoni Ewropea spiċċat irrikonoxxiet il-bidliet kbar li għamilna l-istess il-Kummissjoni Venezja se nidħol għal dal-impenn illi minn din l-isfida noħolqu verament ċertifikat ta' eċċellenza għal pajjiżna.